Il ħajja sensiela ta' vjaġġi. Hemm vjaġġi li huma żgħar, oħrajn vjaġġi kbar. Ċertu vjaġġi jkunu diffiċli. Imma jwaslok għall-ferħ li qatt ma mmaġinajt. Imbagħad hemm dawk il-vjaġġi li la darba bdew jgħinuk tikber, titgħallem u jixelulek dawl f'ħajtek. Għax wara kollox dak li tagħmel illum se jissarraf f'ġid għada. U lidna jixir ilhom ambjent b'saħħtu u nadif.